L-għoli tal-ħajja hija pjaga tas-soċjetà kollha li qed taffettwa lil kulħadd u quddiem dan kollu il-Prim Ministru Robert Sabela ma jistax jibqa' siket. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta l-ħadd filgħodu indirizza attività politika illi saret fil-Gargur bit-tema nagħtu s-saħħa lil ħaddiem. L-għoli tal-ħajja hija pjaga tas-soċjetà illum u jrid jindirizza. Ma jistax jibqa' isib l-iskużi. Huwa tkellem dwar dak kollu li bħalissa qed jolqot lin-nies fil-laħam il-ħaj fosthom l-għoli tal-ħajja fejn anke prodotti essenzjali qegħdin dejjem jolew. Ministri tal-Gvern lanqas biss jafu kemm qed jolew dawn il-prodotti li wieħed juża ta' kuljum. Bernard Grech qal li quddiem dawn kollu soluzzjoni tal-Prim Ministru hija li jibgħat ċekk, però dan il-ġest ifisser biss li Robert Sabela qatt qalbu u m'għandu ebda politika biex jindirizza din il-problema li qed tolqot lil kulħadd. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li minħabba nuqqas ta' pjanar mill-Gvern ta' Robert Sabela qed jispiċċaw ibatu wkoll il-pazjenti. Gvern li tilef kull forma ta' kontroll, ta' gvern illi mhux qiegħed jippjana u ta' gvern illi tant ħela flus tal-poplu illi illum m'għandux biżejjed flus għal min għandu bżonn. Qal li flus il-Gvern marru għand dawk li huma korrotti bħalma ġara fid-deal skandaluż ta' Vitis u Stewart. Flus qed imorru għand dawk li tħanżru u għadhom qed jitħanżru. Kif jistgħu iħossu il-ġuħ u l-weġat illi qegħdin iħossu n-nies? Kif jistgħu iħossu dak li qegħdin iħossu aħna il-poplu għaliex aħna parti mill-poplu? Bernard Grech qal li pajjiżna spiċċa f'sitwazzjoni fejn għandu Prim Ministru li moħħu biss fil-flus illi jidher b'saħħtu u li jipproteġi lil dawk tal-qalba. Tridu twieġbu għal emilkom! Għalhekk il-Kummissarju u l-Avukat Ġenerali huma ħalqhom magħluq, għalhekk huma miżmumin għax Robert Sabela għamel patt imxajtan ma' Joseph Muscat, ma' Konrad Mizzi, ma' Kit Xkembri biex jibqa' jipproteġihom. U la inti għadek tipproteġihom, int kompliċi magħhom. Huwa tkellem ukoll dwar dawk il-koppji żgħażagħ li ma jaffordjawx jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom hekk kif il-prezz qiegħed dejjem jola. Ħafna miż-żgħażagħ tagħna ma jarawx futur f'pajjiżna. X'ma jiġrix illi ħafna miż-żgħażagħ tagħna jitilqu minn pajjiżna għax ma jistawx jixtru proprjetà, ma jistawx jikru proprjetà, mhux qegħdin jaraw tama f'pajjiżhom, mhux qegħdin jaraw futur f'pajjiżhom. Dan hu l-akbar ċertifikat ta' falliment li għandek, Robert Sabela, li jiżżagħżugħ tilef il-fiduċja f'pajjiżu, tilef il-fiduċja fik. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista għamel referenza għalhom Jean Paul Sofija li għadha sal-lum tinsissi li ssir inkjesta pubblika sabiex tinkixef il-verità kollha dwar il-mewt ta' Bina, xi ħaġa li Robert Sabela għadu sal-lum qed jippersisti milli ssir. Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jinsisti li jkun hemm setturi ekonomiċi ġodda, ekonomija li taħdem għan-nies u li wieħed isib xogħol u paga li tixraqlu. Se jibqa' jaħdem sabiex il-bniedem verament ikun fiċ-ċentru tal-politika tiegħu. Mal-Partit Nazzjonalista jirbaħ il-ħaddiem, jirbaħ il-biżel, jirbħu il-familji, l-istudenti, l-anzjani, il-ħaddiema, magħna jirbħu iż-żgħażagħ, tirbaħ l-edukazzjoni, tirbaħ is-saħħa. Meta jirbaħ il-Partit Nazzjonalista, tirbaħ Malta, tirbaħ Għawdex, nirbħu aħna il-kol, jirbaħ il-poplu Malti u Għawċi kollu.